Għadna kif smajna fil-Vanġelu li d-disċiplu ta' Ġesu kapaċi jaqqat fl-imkien l-antik u l-ġdejt il-qadejn u dak li ju ta' issa modern. Jiena naħseb li fl-okkażjoni tal-lum fil-festa li qegħdin nagħmlu lil din l-adolescenti matura, adolescenti li forsi kienet matura iktar minn ħafna minna l-adulti. Naħseb li ta' min nirriflettu ftit fuq l-adolescenza fi żmienna. U naraw ftit din il-qaddisa x'għandha xtejdilna llum. Lilna li forsi qed ngħixu f'epoka li nistgħu ngħidula kollha kemm hi ta' adolescenza. L-adolescenza u żmien ta' tibdil be wieħed ieħor dik l-età bejn il-11 u llum jasal anki sal-25 sena. Huwa żmien li l-persuna ma tkunx taf fejn ma tkunx taf min hi. U mhux hi biss ma tkunx taf min hi, imma anki dawk li jgħixu magħha ma jkunux jafu min hi. Filli għandhom qudiemhom persuna ta' 14-15 sena li jaħsbuha żagħżugħa mara kbira jew żagħżugħ raġel kbir b'intelliġenza u b'sens li forsi laqqas aħna l-adulti m'għandna u filli jkollok quddiemek tifel li jagħmel għażliet l-istess tifel, l-istess żagħżugħ, l-istess tifla li tagħmel għażliet li jaħsduk li jagħmlu għażliet li ma tistennihomx minnu. U jista' jkun illi forsi il-kol kemm aħna s-soċjetà kollha kemm hi qed tgħix l-adolescenza. Forsi kollha kemm aħna ma nafux fejn aħna, ma nafux min aħna. Forsi kollha kemm aħna kultant nagħmlu għażliet ta' persuni adulti maturi, kultant ta' Kristjani, missjurin ta' Kristjani veri u kultant nagħmlu għażliet ta' tfal iż-żgħar il-kol kemm aħna. U allura dejn il-qaddisa tal-lum Santa Margherita għandha ħafna xtejdilna. Għax fl-istess żożija tagħha din irnexxiela tilħaq il-maturità. Maturità mhux biss umana sa naraw imma wkoll maturità Kristjana. Tant illi saret tixbaħ lil dak li kien iħobba u lil dak li kienet tħobb. L-imħabba aħna nafu li l-imħabba tilħaq il-milja tagħha meta il-maħbubin mingħajr ma jindunaw jittieħdu minn xulxejn u jsiru jħobbu lil xulxin tant illi kważi kważi dak li jaħseb wieħed jaħsbu ieħor, dak li tħoss waħda jħossu ieħor. U hekk saret Margherita mal-persuna ta' Ġesu. Laħqet il-quċċata tal-maturità umana u Kristjana tagħha. Jgħiduli li meta jsiru kunċerti kbar għall-adolescenti u għaż-żgħażagħ li jkunu mimlin ippakjati, kieku l-knejjestana jkunu ppakkjati hekk, kieku jkollna nwaqqgħu dawn u nibnu ikbar. Jgħiduli li f'dawn il-kunċerti mhux biss ikun hemm l-ambulanzi lesti għal jista' jkun. Għal forsi xi ħadd jħossu ħażin, forsi xi ħadd, imma jkun hemm saħansitra psikoloġi, psikoterapisti, ikun hemm saħansitra social workers. Kważi kważi dawn il-kunċerti l-kbar li huma mument ta' pjaċir, mument ta' divertiment, kważi kważi diġà programmati li jħallu l-vittmi. Diġà programmati, pjanati li xi ħadd se jlaqqata. U mhux wieħed u tnejn ikunu. Kieku wieħed u tnejn ma jkunx hemm organizzazzjoni ta' terapija ma' kull kunċert li jsir. Interessanti għax dawn saru parti anki mill-pakkett tal-insurance, jiġifieri jekk inti ma jkollokx lil dawn l-insurance laqas tidħol. Laqas tkun tista' inti ikollok il-permess li tagħmel kunċerti bħal dawn. Araw f'liema estremità wasalna. Għaliex għax hemm imħabba u hemm pjaċir li waslu għall-mewt. Hemm pjaċir u imħabba li apparentement waslu għall-ħajja. Apparentement dak il-ħin għal ftit momenti iġeluk tħossok ma nafx min u ma nafx kejf. Imma mbagħad bil-mod il-mod iwasluk għall-mewt, iwasluk għall-vojt, iwasluk għax-xejn. Iwasluk saħansitra għal noqqas ta' stima tiegħek innifsek. Iwasluk biex issir oġġett, biex titlef il-bearings, titlef il-boxla. Ma tibqax tirraġuna. Imma hemm imħabba u hemm pjaċir,
Hemm imħabba illi apparentement wassal għal mewt bħal dik ta' Santa Margherita. Imma fil-fatt il-ħabba tal-qam li taqa' fl-artu tmut u minna toħroġ il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. U l-ħajja bil-kotra. Imma sfortunatament din mhix kwistjoni ta' paroli, mhix kwistjoni ta' diskors. Nistgħu naqblu jew ma naqblux fuq li qed ngħid. Forsi hawn min jaqbel u hawn ma jaqbel. Mhix kwistjoni ta' diskors, mhix kwistjoni ta' teoriji jew ta' pariri li ssibhom fuq il-kotba, imma kwistjoni ta' esperjenza ta' ħajja. Hija esperjenza ta' ħajja. U hija l-esperjenza tal-ħajja li fl-aħħar mill-aħħar tgħidlek isma' min għandu raġun. Jekk hux l-imħabba, il-pjaċir li apparentement wassal għal ħafna ħajja, għal ħafna eċċitament, għal delirju kultant. Imma mbagħad fil-fatt wassal għal vojt u għax-xejn jew inkella l-imħabba ta' Santa Margherita li apparentement hija mħabba li kif tara taħstek. Alla ħares nirrealizzaw x'aħna nagħmlu, u aħna qegħdin nippreżentaw mudell ta' persuna adolescenti li din kienet kapaċi tagħti ħajjitha ta'. Kienet kapaċi tmut, tant kemm kienet konvinta minn min iħobba u tant kemm kienet tħobb lil dak li kienet konvinta li jħobba li kienet lesta li tmut għalih. U mhix ċajta. Mhix ċajta. Mhix ċajta. Kieku jkollna nirrealizzaw sewwa naqgħu naħseb jien kollha kemm aħna fi kriżi l-ewwel wieħed jien. Fil-mixja tal-ħajja ta' Santa Margherita, x'kien hemm li lil din il-tfajla għena biex tkun daqshekk matura u daqshekk kbira umanament u kristjanament? X'kien hemm? Ma kellix problemi Santa Margherita? Għax aħna llum l-adolescenti tagħna jitwildu f'familji mfarkejn. Ma kienx familja mfarka Santa Margherita. Ma kellix id-diffikultajiet tagħha Santa Margherita. Tilfet il-omma żgħira, ma nafux kemm kellha età. Però żgur li dawk il-ftit żmien, dak il-ftit żmien li kien hemm ta' relazzjoni bejna u bejn omma kienet xi ħaġa b'saħħitha tassew. U hawn nixtieq. Inkellem għalkemm forsi mhux qegħdin hawn lill-ommijiet żgħar, lill-ommijiet żgħażagħ. Il-maturità umana, il-maturità ta' żagħżugħ jew ta' żagħżugħa ma taqax mill-ajru, imma tikber bil-mod mal-persuna. U huma l-ewwel passi, l-ewwel mumenti, l-ewwel xhur, l-ewwel żminijiet tal-ħajja neċessarji, indispensabbli, importanti ta' relazzjoni bejn l-om u t-tarbija, jew bejn persuna minn flok l-om, għax mhux kulħadd ikollu x-xorti, din ix-xorti li jkollu lill-om fil-bidu tal-ħajja, mhux kulħadd għandu din ix-xorti għal elf raġuni. Persuna li minn flok l-om kif ġara fil-każ ta' Santa Margherita, ġiet afdata, ġiet mogħtija lil persuna adulta li tieħu ħsiebha u li għalija saret veru punt ta' riferiment. Biex ikollna nies maturi umanament u spiritwalment hemm bżonn ta' nies li jkunu talmu relazzjonijiet veri, maturi. Sa minn meta nkunu għadna żgħar, din hija waħda mill-ikbar problemi li l-bniedem jista' jibqa' jġorr il-quddiem f'ħajtu meta jikber jekk ma jkollux bażi soda ta' relazzjonijiet. U dan jitlobulna l-mulej innifsu. Il-mulej innifsu jitlobulna. Jitlobulna mhux biss Ġesu fil-Vanġelu, ma saħansitra fil-ħolqien, Alla nnifsu fil-ħolqien. Meta jagħmel lill-bniedem, għamel il-bniedem fuq ix-xbija tiegħu. Xi ġifieri fuq ix-xbija tiegħu? Jidħol f'relazzjoni ma mhux biss qallu lill-bniedem nislu, oktru, imlew l-art, aħkmuha. U għamel lill-leva, għamel lill-bniedma oħra biex tkun ta' għajnuna għalih. Il-bniedem ma jistax jgħix mingħajr relazzjonijiet. Il-bniedem ma jistax jgħix mingħajr relazzjonijiet. U allura il-bżonn indispensabbli ta' relazzjoni kemm jista' jkun stabbli, kemm jista' jkun awtentika, kemm jista' jkun fit-tul, mod speċjali fl-ewwel snin, sentejn, tlieta tal-ħajja, indispensabbli. Hekk għamilna l-mulej, hekk għamilna l-ħallieq.
Santa Margherita kibret. Interessanti għax kibret bejn missier illi kien saċerdot tal-Allat Pagani u din il-mara. Din il-mara li bil-moħbi kienet nisranija. U x'jiġri? Santa Margherita tiġi biex tażel. U dan il-missier jirrabja. Dan il-missier ma jafx fejn se jagħti rasu għaliex. Għax din it-tifla tiegħu jew almenu tiegħu bioloġikament għax milli jidher telaqa, milli jidher iddistakka ruħu minnha li kieku kien ikun jaf x'inhu għaddej u x'inhu jiġri, dan il-missier ippretenda li bintu tagħmel dak li jritu, dak li jixtiequ. U hawnhekk nidħlu għal element ieħor fundamentali fil-ħajja ta' wliedna, mod speċjali fil-ħajja tal-adolescenti tagħna. Kemm drabi aħna nippruvaw nimponu ir-rida tagħna, ix-xewqa tagħna fuq ix-xewqa u r-rida tal-adolescenti tagħna b'mod speċjali fejn hemm id-deċiżjonijiet tal-ħajja. Għax jien irridek tistudja hekk. Għax jien irridek ikollok relazzjoni ma' dik jew ma' dak, jew ma' dak mhux sew, jew ma' l-oħra mhux sew. Ma jfissirx ma nagħtux pariri, ma jfissirx ma nippruvawx nuru it-tajjeb u l-ħażin kollu kemm hu, anzi fundamentali, issa niġu għalih. Imma hemm bżonn li lil-uliedna wara li nkunu tajnihom il-pariri kollha inħalluhom fil-libertà li jażlu li jagħmlu l-għażliet tal-ħajja. Mod speċjali jekk dawn l-għażliet tal-ħajja ikunu għażliet verament tajba. Nisma' illi xi ħadd tifixkel lil tfajla jew lil ġuvni milli jkomplu l-vokazzjoni saċerdotali jew reliġjuża tagħhom. Nisma'. Jista' jkun minn ħafna biża', minn ħafna preokkupazzjoni. Jista' jkun illi ma jkunx hemm fiduċja sħiħa fit-tifel jew fit-tifla, veru. Però kultant ikun hemm sempliċement projezzjoni, sempliċement xewqat tal-ġenituri illi jiġu imposti fuq l-ulied. Jiġu imposti fuq l-ulied. U mhux kulħadd għandu s-saħħa li kellha Margherita. Mhux kulħadd għandu l-kapaċità li jagħmel l-għażla tiegħu anki jekk ma taqbilx ma' dik tal-ġenituri. U Margherita tkompli turi l-maturità, tkompli turi l-kapaċità tagħha, tkompli turi l-identità tagħha. Imma minn fejn ġibitha din l-identità Margherita? Minn fejn ġibitha din il-kapaċità illi mhux biss tażel il-fidi nisranija, imma tkun kapaċi saħansitra li taħodha kontra ir-rabta tad-demm missiera mhux faċli tafux. Taħodha kontra r-rabta tad-demm missiera għax ir-rabta tagħha mal-persuna ta' Ġesu kienet wisq ikbar u wisq aqwa. Serħu raskom ibqgħu ċerti li kienet it-trobbija matura, it-trobbija tajba li tagħta dik il-mara, illi forsi mingħajr ma kien jaf dak missiera Edesju, mingħajr ma kien jaf fada lil bintu Margherita fidejja. U x'taħsbu li għamlet din il-mara? Bliema mod edukat lil Margherita. B'tali mod li Margherita verament saret perla. Aħna nafu li Margherita tfisser perla, ġawra prezzjuża. U nafu wkoll kif il-perla, kif il-ġawra prezzjuża tifforma. Tifforma permezz tad-dbatija, permezz tal-prova, permezz tad-diffikultajiet. Intom tafu li l-perla tifforma ruħha bejn il-qoxra u l-laħam tal-annimal krostaċju fil-baħar. Għaliex għax tidħol xi ħaġa forsi fl-imħara jew f'annimal ieħor li għandu l-qoxra u l-annimal minnu nnifsu jifforma il-perla biex jiddefendi ruħu, biex jintegra, biex jaqqat fih
dik il-ħaġa li ġiet minn barra, dak il-ftit ramel, dak il-ftit żrar li ġie minn barra u jbidlu f'perla. Il-kriżi, id-tbatija tinbidel f'xi ħaġa sabiħa. Imma xena issir perla, xena lil Margherita issir xi ħaġa sabiħa. Blimma mod enita il-persuna li lila kienet fdata. Serħu raskom li kien hemm żewġ elementi importanti. Ekku nixtieq li intom ġenituri, mod speċjali ġenituri ta' tfal u ta' adolescenti, dawn iż-żewġ elementi, dawn iż-żewġ idejn importanti fit-trobbija tħadmuhom. Mhux waħda jew l-oħra, imma tnejn, neċessarji tnejn flimkien. Serħu raskom li din il-mara kellha l-ewwel qabel kollox affettività, imħabba kbira lejn Margherita. Imħabba kbira, rabta ta' mħabba kbira lejn Margherita, lejn din it-tfajla li ma kienx binta. U l-ewwel element importanti fit-trobbija tal-ulijiet, mod speċjali fit-trobbija tal-adolescenti, u li tibqa' din ir-rabta, li jibqa' dan il-bond ta' mħabba, anki jekk l-adolescenti jmeruna, anki jekk l-adolescenti fil-karattru tagħhom jikkontradixxu kull ma ngħidu, imiru kull ma ngħidu u jgħajruna skaduti, u jgħajruna antikwati, u jgħajruna li ma nifhmux. Imma dik ir-rabta ta' mħabba ma tista' tieqaf titibqa'. Tant kienet qawwija f'Margherita din ir-rabta ta' mħabba ma' min kien jieħu ħsiebha illi serħu raskom li kienet dejn li tagħta l-qawwa li tkun kapaċi tgħid okej, missieri keċċieni ma jimpurtax, jiena nibqa' mixja bħajti. Serħu raskom li kienet din il-fiduċja, din l-imħabba li kellha din il-mara l-Margherita. Min kien jieħu ħsiebha għal din it-tfajla. U noqogħdu attenti aħna, intom ġenituri. Mod speċjali meta l-adolescenti tagħkom jagħmlu għażliet li ma jogħġbukomx. Għax ħafna drabi morru fuq id-difensiva. Ħafna drabi x'nagħmlu mmerruhom, nikkontradixxuhom, nirtiraw l-affettività, ma nibqgħux inħobbuhom. U x'jagħmlu l-adolescenti? Jintrabtu iktar maż-żagħżugħ li inti ma tridux tintrabat miegħu. Tintrabat iktar mal-persuni jew mal-grupp li inti ma tridx tintrabat magħhom. U jien minn għalija li qed nagħmel xi ħaġa kbira. Minn għalija qed neduka, qed nifforma. U jiġri fil-fatt bil-maqlub. Bil-maqlub. Ma nirtiraw qatt l-affettività l-imħabba. Lill-uliedna, jekk ma tħobbhom xient lill-uliedek, jekk ma tħobbux xient lill-ibnek, u ma tħobbux b'mod inkundizzjonat mingħajr l-ebda kundizzjoni, kif tista' tippretendi li ta' barra li l-oħrajn iħobbuh? Kif tista' tippretendi li ta' barra li l-oħrajn jistmawha? Jekk int ma tħobbiex b'mod inkondizzjonat mingħajr l-ebda kundizzjoni. U serħu raskom li dejn il-formazzjoni li ħadet Margherita mill-persuna li kienet tiħossibha, però ma kienx biżdejn. Li kieku kienet biżdejn kien jiġrila Margherita kif ġralu Olibriu. Tafu min kien Olibriu? Il-prefett Ruman illi ħaggrazzja magħha meta ragħti rannaċ lil Margherita. Ħaggrazzja magħha l-imħabba. L-imħabba, mhux hekk qed ngħidu l-imħabba importanti fir-relazzjoni, però l-imħabba waħedha mhix biżżejjed. X'ġara, x'għamel Olibriu? Olibriu l-imħabba kbira tal-ġen li kellu lejn din Margherita. Ipprova jidħol f'relazzjoni magħha, ipprova jġelha tiżżewġu, imma billi din l-imħabba ma kienitx edukata. Billi din l-imħabba ma kellix direzzjoni. Billi din l-imħabba ma kellix valuri, spiċċa biex Olibriu jeqret, joqtol lill-istess soġġett tal-imħabba tiegħu. Interessanti, għax l-imħabba weħedha, l-emozzjonijiet weħedhom, l-impulsi weħedhom, għax jien hekk inħoss, għax jien hekk nixtieq, jaslu biex jeqirdu dak li inti qatt ma trid teqret. Jaslu biex saħansitra joqtlu lil dak jew lil dik li inti tħobb.
U dan għandna esperjenzi hekk tiegħu madwarna l-ħin kollu. Il-ħin kollu. Meta l-imħabba mhix marbuta flimkien mad-direzzjoni, mal-valuri, u dan hu t-tielet element. It-tieni element, skużawni. Margherita żgur li rat ħafna direzzjoni, rat ħafna valuri, rat ħafna Vanġelu, rat ħafna lil Ġesu. Rat ħafna raġunament, mhux biss emozzjonijiet. Żgur li din il-mara kienet titkellem magħha ħafna u fuq kollox, kienet titkellem magħha żgur fuq l-esperjenzi kollha tal-ħajja. Ma kienx hemm esperjenza kera jew baxxa jew għolja li fuqha Margherita ma setax titkellem ma' din il-persuna li kienet tieħu ħsiebha. U meta titkellem, din il-persuna mhux biss kienet tgħidilha jekk għamlitx tajjeb jew ħażin, imma kienet tirraġuna. Kienet tipprova tikkonvinċija lil Margherita x'jiġifieri timxi fuq valuri jew x'jiġifieri timxi fuq emozzjonijiet, fuq dak li tħoss biss. X'jiġifieri timxi fuq prinċipji jew x'jiġifieri timxi fuq l-update. Sfortunatament intom tafu bħali li qed ngħixu f'soċjetà li kontinwament timxi bl-update, timxi fuq dak li fil-mument tħoss li hu l-aħjar għalija. Tonqos id-direzzjoni, jonqos il-Vanġelu, jonqos Ġesu Kristu. U soċjetà li timxi biss fuq din l-imħabba għamja, imħabba mingħajr direzzjoni, fuq emozzjonijiet, tispiċċa biex tagħmel suwiċidju, tispiċċa biex toqtol lilha nfisha. Mhux qiegħed ngħid ħwejjeġ ta' barra minn hawn. Ħarsu ftit meta tinqala separazzjoni. X'jiġri? L-oġġett li darba kien ta' mħabba, dik il-mara, dak ir-raġel, isir oġġett li kieku tista' teqirdu, li kieku tista' toqtlu, li kieku tista' twarbu minn quddiem għajnejk. Mhux qiegħed ngħid affarijiet ta' barra minn hawn. Din hija r-realtà. Araw x'jiġri meta inti jkollok tifel jew tifla illi jmur kontra r-rida tiegħek, kontra dak li tixtieq int. L-oġġett tal-imħabba isejr għalik oġġett ta' aggressività, oġġett ta' rabja. Araw x'jiġri ommok u missierek meta forsi jiffrustrawk għax ma ħallewlek xtaqt int, jew kif xtaqt int, x'jiġri? L-oġġett ta' mħabba mingħajr direzzjoni, mingħajr Vanġelu, mingħajr Alla, mingħajr Ġesu Kristu, l-oġġett tal-imħabba isir oġġett ta' mewt. U dan hu li jesperjenzjaw iż-żgħażagħ tagħna. L-oġġett tal-imħabba x'hemm misbaħ mid-divertiment, x'hemm misbaħ milli tieħu gost, x'hemm misbaħ milli tifraħ fl-imkien, x'hemm misbaħ milli tħossok kuntent. L-oġġett tal-imħabba isir oġġett ta' mewt, droga, xorb, sess bla rażan, oġġett ta' mewt mingħajr Ġesu Kristu. Mingħajr Ġesu Kristu. U jiena naħseb li mhux iż-żgħażagħ biss, mhux l-adolescenti biss. Imma naħseb li s-soċjetà kollha kemm f'dan il-mument partikolari tal-istorja. U rridu noqogħdu attenti aħna l-Kristjani li ma nitteħdux minnha. Ma rridx inkun profeta ta' dlam, ma rridx inkun negattiv. Imma naħseb li kulħadd għandu għajnejh f'wiċċu. U kulħadd għandu widnejh f'rasu, kollha kemm aħna. Kollha kemm aħna naraw u nisimgħu. U allura x'għandna bżonn? Għandna bżonn verament dik ir-rabta ta' mħabba li kellha Margherita għall-persuna ta' Ġesu. Għandna bżonn verament nifhmu kemm Ġesu iħobbna. Ara taħsbu li Margherita ħabbet lil Ġesu bil-ħila tagħha biss, tafux. Ara ma tmorrux taħsbu li Margherita kienet xi eroj partikulari illi tant kellha rieda soda, li tant kellha qawwa fl-ispirtu tagħha illi ma beżetx bil-mewt, le. Serħu raskom li l-imħabba li Margherita kellha lejn Ġesu telqet u bdiet għax femet l-imħabba kbira li Ġesu kellu għalija. U jekk aħna rridu direzzjoni, u għaw jinaqdu fl-imkien l-imħabba u l-valuri
l-imħabba u l-Vanġelu, l-imħabba u d-disciplina jinaqdu fl-imkien fil-persuna ta' Ġesu. Interessanti, fil-waqt li l-imħabba ta' Libriu hija mħabba li twassal biex saħansitra toqtol l-oġġett tagħha, kien iħobb lil Margherita, imma tant kien iħobba għalih, mhux għalija, mhux għal Margherita, kien iħobba għalih, illi qal jew miegħi jew ma teżistix, jew tiegħi jew ma teżistix. Imħabba li ssir possessiva. Imħabba illi mhix imħabba xejn, imħabba li tagħmel oġġett mill-persuna jew mill-persuni li tgħid li tħobb. Imma Ġesu jimxi mod ieħor. Tant int importanti għalih, tant jien importanti għalih. U dan li femet Margherita, li mhux tal-li ma jużax lili, mhux tal-li ma jħobbnejx u joqtolni, tal-li jħobbni tant u li jmut għalija. Jħobbni tant u jmut għalija. U qiegħda l-qalba fil-mentalità, il-qalba fil-mod ta' kif nirraġunaw, ta' kif għandna nirraġunaw aħna l-Kristjani. Il-mod ta' kif għandhom jirraġunaw anke l-adolescenti tagħna, kif għandna ngħinuhom jirraġunaw l-adolescenti tagħna. Hemm imħabba li apparentement wassal għal ħajja imma titfek fl-infern bil-mod il-mod. Fl-infern mhux tad-dinja li ġejja l-infern tal-ħajja tal-lum. Taqridlek ħajtek. Imma hemm imħabba li apparentement hija tellifa, li apparentement hija mħabba tal-mewt li tagħti lilha nfisha, imma fil-fatt timlik bil-ħajja, timlik bl-enerġija kif imliet lil Santa Margherita. U din l-imħabba hija Ġesu. Din l-imħabba hija Ġesu. U allura hawnhekk ma nistax jien bħala konklużjoni ma nħeġġiġkomx lilkom il-kol, lilna l-kol, biex nidħlu dejjem iktar f'relazzjoni intima mal-persuna ta' Ġesu. Għandkom il-kappella tal-Ewkaristija hawnhekk ftit il-bogħod, aw il-Knisja. Għandna 1000 mod ta' kif nibqgħu f'kuntatt, mhux biex inħobbu lilu aħna le, imma biex inħossu l-imħabba li huwa għandu għalin. Biex nifhmu tassew li l-imħabba mingħajr direzzjoni, li l-imħabba mingħajr valuri, li l-imħabba mingħajr Vanġelu hi imħabba li teqret, hi imħabba tal-mewt. Tant kienet konvinta minn dejn Santa Margherita li saħansitra ddeċidiet li tibqa' verġini. Mur tkellem fuq il-verġini tal-lum. Importantissima l-verġini tal-lum, importantissima l-lum il-verġinità. Importantissima l-verġini tal-lum. Ħanidilkom eżempju sempliċi. Il-verġinità fi żwieġ. Il-verġinità fi żwieġ. Xi ġifri l-verġinità fi żwieġ? Jien nkun kapaċi, għax hekk hemm bżonn, għall-aħjar tal-persuna l-oħra, li nirtira, li nibqa' lura. Mhux il-mument, mhux il-waqt, li nibqa' lura. Għax dik mhux possess tiegħi, mhux oġġett tiegħi li nagħmel bih li rrid jien. Le, dik persuna. Neħħi l-kastità miż-żwieġ. Neħħi l-verġinità miż-żwieġ. Dik il-persuna ssir oġġett nużaha meta rrid kif għandi update, kif irrid jien. Neħħi l-kastità, neħħi l-verġinità mill-adolescenza. Neħħi l-verġinità mill-adolescenza. Illum l-adolescenti tagħna mhux kollha ta', imma ħafna minnhom iħossu li jekk ma jidħlux f'intimità sesswali ma' xi ħadd, mhumiex adolescenti, mhumiex żgħażagħ. Imsieken. Għaliex? Għax qegħdin iħawdu ir-relazzjonijiet, qegħdin iħawdu l-imħabba mal-pjaċir egoistiku. Tgħiduli ma joħorġux minna, joħorġu minna walla ħares le. Imma bitbatija nikkomplikaw ħajjitna. Ma nitallimx illi l-intimità sessuali mhix għajr espressjoni ta' għotja ta' mħabba. U imbagħad iktar il-qudiem biex ngħixha. Għaliex? Għax inkun esperjenzjajta mod ieħor. Bħala att egoistiku, bħala prova, bħala gost, bħala pjaċir personali. Ejduli intom,
kemm ibatu żewġ żgħażagħ li jibdew ir-relazzjoni tagħhom ibbażata fuq esperjenzi sesswali prekoċi. Ibatu biex jifhmu l-xulxejn, biex iħobbu l-xulxin tassew. Ara taħsbu li l-Knisja hija antikwata ta' meta tgħid tisma' stenna iż-żwieġ biex tidħol f'intimità sesswali. Għax is-sesswalità għall-Knisja importanti. Is-sesswalità mhix ċejb għall-Knisja. Iwa forsi kien hemm żmien, forsi bir-raġun ngħidu l-Knisja kienet tibża mis-sesswalità, però mhux biss. Il-Knisja dejjem żammita fil-għola ħafna s-sesswalità. Għax hekk għamilha Alla. Is-sesswalità xi ħaġa kbira. U meta tnejn jidħlu f'intimità sesswali flimkien dan jagħmluh mhux biex jieħdu mingħand xulxejn. Mhux biex jisirqu l-pjaċejr mingħand xulxejn. Tkun fqira wisq iħossuhom użati tnejn. Iħossuhom oġġetti tnejn. L-Knisja bl-intimità sesswali tifhem. Il-Vanġelu jixtieq li fl-intimità sesswali wieħed jagħti lilu nnifsu totalment lill-oħra. Waħda tagħti lilha nfisha totalment lill-ieħor. Din tfisser l-intimità sesswali. U għalhekk hemm bżonn tal-verġinità ta' Santa Margherita anke fiż-żwieġ. Nitolbu lil Mulej fl-Ewkaristija biex jgħinna tassew, jgħinna verament nifhmu x'jiġifieri hu iħobbna. Għax jekk ma nifhmux l-imħabba tiegħu, jekk ma nifhmux l-għotja tiegħu li se sseħħ issa stess fl-Ewkaristija, ikun diffiċli għal kull wieħed u kull waħda minna biex inħobbu u biex nixbħu lil Santa Margherita.